Jiena Fadellu Kutajjar, jiena twelid is-Siġġiewi, noqgħod ir-Rabat, qiegħed viċi hawnhekk Witalajn li 4 snin Qassis. Jiena li sirt Qassis 5 snin. Kuntent ħafna għaliex tiltaqa' ma' ħafna esperjenzi, avventura sieħa. Hemm ukoll mumenti diffiċli ma nix ngħidu, imma titgħallem ħafna minnhom u n-nies jgħallmuk. L-irwol tiegħi huwa li noħsieb il-vokazzjonijiet, żgħażagħ li jkunu qegħdin hekk jiddixxernu jaħsbu dwar is-sejħa tal-Alla f'ħajjithom u wkoll direttur spiritwali fl-iskola tas-seminarju. Il-Qassis xogħol huwa li jkun ġesu ieħor għal in-nies, li jkun qrib l-istejjer tan-nies kemm fil-mart, kemm fil-mumenti importanti. Il-Qassis huwa dak illi jieħu r-ruħ għand Alla. Żagħżugħ li qed jaħseb dwar vokazzjoni anke ma jżommix għalih waħdu imma jaqsamha ma' oħrajn, ma' saċerdoti pereżempju li jkunu qegħdin jiggwidaw jew anke jinnotaw xi ħaġa hekk speċjali fih. Il-mixja tagħna fil-ħajja mimlija mumenti fejn aħna nirkollu għand il-Qassis, sewwa fil-magħmudija, sewwa fil-qrar, sewwa għall-Ewkaristija, biex aħna nesqu iktar qrib ta' Alla. Hemm proċess aħna hekk anke fis-seminarju hemm żmien ta' qabel, ġifieri fejn iż-żagħżugħ jibda jiġi fiċ-ċentru tal-vokazzjonijiet, iċ-ċentru jgħinu jiskopri s-sejħa li Alla qed jagħmel għalih. Wara dan iż-żmien fil-żmien fiċ-ċentru tal-vokazzjonijiet, iż-żagħżugħ li jkun ħajibda l-proċess jagħmel żmien aħna nsejħu prepadeutika fejn ikun żmien ta' preparazzjoni u għad jibda l-ħajja tas-seminarju huwa żmien ta' 7 snin. F'ġurnata waħda jista' jkollok emozzjonijiet illi persuna normali tgħaddi minnhom tul ħajjitha kollha. Tista' f'mument qed tifraħ ma' familja, tista' f'mument ieħor qed tgħaddi minn niket jew solitudni jew anke mumenti ta' diffikultajiet illi tipprova illi tara mulej x'se joħroġ minnha dik is-sitwazzjoni. L-iktar ħaġa importanti hija li aħna inwasslu lil Ġesu li kienu li sejħilna. Allura minn din is-sejħa li aħna nkunu Ġesu ieħor għall-oħrajn, kemm fl-eżempju tagħna u kemm anke bil-mod ta' ħajja li ngħixu. L-istil ta' ħajja jista' jkun kalm, jista' jkun biżi, jista' jkun ħafna mimli attività. Imma nemmen illi il-momenti ta' kalma quddiem Ġesu sagramentat jgħinu jpoġġu l-affarijiet f'posthom. Kun inti nnifsek jekk inti qed tikkonsidra li tidħol Qassis, Ġesu qed isejjaħlek kif int. Ġesu jaf li min qed jaħseb. Se jekk inti għandek xewqat, għandek kapaċitajiet, Alla mhux se jwarrabhomlok u se jgħidlek armihom il-barra mit-tieqa għax issa jien iridek tkun hekk Qassis. Imma ħajuża dawk il-kapaċitajiet, dawk ix-xewqat biex imbagħad iwassal is-salvazzjoni tiegħu lin-nies, iwassal l-imħabba tiegħu lin-nies. In-nies għandhom xewqa kbira li jkunu liberi. U inti wkoll tkun liberu illi twieġeb għal din is-sejħa li qed jagħmel Ġesu mingħajr ħafna pretenzjonijiet li taħseb li taħassir xi ħaġa. Alla ma jeżilx minnu kapaċi, Alla jagħmel kapaċi li min jażeb, min jgħidu għall-qattisin mill-esperjenza tagħhom għaliex tinduna kemm inti m'inti xejn. Imma Alla juża dak ix-xejn bħalma għamel ma' Marija wara kollox, ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu u mbagħad għamel ħwejjeġ kbar.